Bħalissa għaddej proċess għal tibdil fil-liġi b'rabta mad-drittijiet tal-annimali f'pajjiżna. Dan l-istazzjon iltaqa' mal-Kummissarju għall-Ħarsien tal-Annimali Alison Bezzina, fejn saħqet li hija għamlet ir-rakkomandazzjonijiet tagħha biex il-liġi ta' pajjiżna tkun aġġornata sabiex jiġi assigurat li dawn il-ħlejqiet ikunu wkoll protetti b'mod sħiħ bil-liġi. Fost il-proposti hemm kif ċertu liġijiet jipproteġu klieb biss u mhux annimali oħra. Filwaqt li wħud mill-liġijiet jorbtu idejn il-Maġistrati milli jagħtu l-verdett li jkunu jixtiequ lill-akkużat li jkun tressa l-Qorti fuq moħqrija tal-annimali fost oħrajn. Kien hemm kawża l-Qorti fejn il-Maġistrata ma setax xtaqet li tipprojbixxi lill-akkużat li kellha qudiemha milli jkollu iżjed annimali f'ħajtu minħabba li din sabitu guilty ta' krudeltà gravi fuq l-annimali, però minħabba li ma kienx tressaq fuq dik il-parti tal-liġi fejn qiegħda miktuba fuq il-microchipping kellha idea marbutin u ma setax tapplika din il-parti tal-liġi. Intant rakkomandazzjoni oħra hija li jsir reġistru li jkun pubbliku bl-ismijiet tan-nies misjuba ħatja mill-Qorti għal moħqrija tal-annimali. Ir-rakkomandazzjoni l-oħra tiegħi hi li mhux il-persuna li tinstab ħatja biss ma tkunx tista' żomm annimali, imma kull min jgħix taħt l-istess saqaf. Ġifieri jekk inti tgħix taħt l-istess saqaf ma' persuna li nstabet ħatja u li l-Qorti ipprojbixxietha milli jkollha żied annimali, allura lanqas inti ma jista' jkollok animal fuq ismek so long as inti qiegħed f'dik id-dar.